Ma nistgħux nibqgħu naħsbu biss fissa, hemm bżonn li fil-ħidma tagħna, anke fil-politika, naħsbu f'dak li se nħallu warajna, f'dak li se jkawdu uliedna. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija l-ftuħ tal-eżibizzjoni tal-arti f'ġieħ Gabriel Caruana fid-dar ċentrali tal-partit. Fl-istess diskors Adrian Delija fakkar is-snin 60, snin li fissru indipendenza ta' poplu, d'identità Maltija li komplet tikber ma' din il-kisba. Indipendenza li hija tifsira tas-sew ta' twelid ta' nazzjon. Fost ir-raddil ħajru l-ġieħ li Adrian Delija ta' lil Caruana huwa qal li Caruana huwa meqjus bħala wieħed mill-pjunieri fl-arti moderna u kontemporanja Ewropea u dan huwa eżempju ċar tal-kapaċitajiet Maltin tal-poplu f'kull aspett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Gabriel Caruana bl-arti tiegħu baqa' żagħżugħ fl-ispirtu u bekk l-arti tiegħu komplet tifjorixxi u se nibqgħu ingawduha anki wara mewtu. Tkellem ukoll il-Prof Richard England fejn fost l-oħrajn u qal li Caruana huwa artist ikoniku u tista' tgħid li l-istess Caruana kien parti mill-istess rivoluzzjoni artistika dinija tas-snin 60 u qal li għalkemm modern Gabriel Caruana ħares li ma jitlaqx l-element tradizzjonali li wassalna sal-indipendenza u li għadhom jissuktaw sal-lum il-ġurnata.